Is-Segretarju Parlamentari għall-Qasam tas-Saħħa, Chris Fern, qal li l-miżura li ttieħdet dwar l-appuntamenti tal-MRI urid biċ-ċar li s-saħħa tiġi l-ewwel għal dan il-Gvern. Fern qal li din hija wkoll prova oħra li l-isfidi li qed iħabbtu lin-nies qed ikunu indirizzati. Fern irrefera għal kumment ta' Simon Busuttil li qal li dan kollu sar f'term ta' 12-il siegħa. Hawnhekk Fern staqsa mela x'se jsir fl-4 snin li ġejjin. Il-kandidat Laburista għall Parlament Ewropew Peter Cordina fisser kif il-ħidma mwettqa minn dan il-Gvern hija maħsuba biex tħares lejn il-futur ta' Malta. Cordina qal li bid-dekriminalizzazzjoni ta' ċerta droga f'ammonti żgħar se tkun indirizzata li kbar marda li hawn f'pajjiżna biex bekk persuni li jinqabdu b'ammont żgħir ta' droga u li tkun qed tintuża l-użu personali ma jispiċċawx jinbelgħu minn sistema li ġibhom qar milli kienu. Il-kandidat Charlon Guder fakkar li l-politiċi għandhom jidħlu fid-dinja tal-politika biex iservu lin-nies u akkuża lill Partit Nazzjonalista li jagħmel minn kollox biex jibqa' granfat mas-siġġu tal-poter. Barra minn hekk fakkar li l-istess nies li tant għamlu taħwit qed jgħidu lill poplu Malti biex jinsa dak li sar u jivvutawhom fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Guder saħaq li dan il-Gvern qiegħed jaħdem għall-bidla u mhux jistenna l-bidla ssir, filwaqt li saħaq li dawk li jinsabu fil-bżonn mhux se jintasew. Għamel l-intervent tiegħu it-tabib Jan Kirkop fejn qal li s-saħħa mardet taħt amministrazzjoni preċedenti filwaqt li l-Gvern Laburista qiegħed ifejjaqa. Stqarr li n-nies ilhom imxenqin għal dawn l-inizjattivi u fakkar li l-pazjent għandu jkun dejjem ċentrali filwaqt li faħħar ix-xogħol li sar biex persuni għawċin li għandhom il-kanċer ikunu jistgħu jieħdu l-kura fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Charles Agius li ġej mis-settur tas-saħħa akkuża lill Partit Nazzjonalista li qed jippretendi li kollox isir f'daqqa meta huma ma wettqux il-wedi tagħhom. Preżenti għad-diskussjoni kien hemm l-avukat Veronique Dalli li spjegat kif id-diversi liġijiet u miżuri ġodda li qed jitwettqu se jindirizzaw il-korruzzjoni, se jagħtu serħan il-moħħ lil min qed iħallas it-taxxi li l-istess flus mhux qed ikunu użati ħażin filwaqt li se jiffaċilitaw ħajja in-nies. Dwar iċ-Child Care Centers, Julie Sheed qalet li permezz tagħhom it-tfal se jkunu jistgħu jintegraw ruhom minn età iżjed bikrija mat-tfal oħra.